Il-kalendarju huwa invenzjoni tal-bniedem biex ikun jista' jqassam aħjar il-ħajja tiegħu u l-fażijiet ta' ħajtu, bħalma ġiet inventata l-matematika u kif ġew inventati l-flus. Il-kalendarju Ġuljan huwa sistema mir-Ruman Ġulju Ċesri, bħala riforma tal-kalendarju Ruman Repubblikan. Sa 40 sena qabel Kristu, il-kalendarju Ruman kien 3 xhur bil-qudiem qabel dak solari. Ċesri kien daħħal fis-seħħ il-kalendarju solari fejn ġie kkalkulat fuq 365 ta' ġranet. Il-professur Raymond John kellimna aktar dwar l-importanza tal-kalendarju, b'referenza lejn il-kalendarju Ġuljan. Huwa kalendarju li seħħ fi żmien meta tista' tgħid kien il-pik, il-qofol, il-quċċata ta' rinaxximent fej konnet nagħmlu ritorn lejn il-kultura Rumana u l-kultura klassika fej il-bniedem beda jorganizza ħafna lilu nnifsu anki xjentifikament kull ma kien hemmx biss it-teknoloġija li għandna llum. Fl-1582 ġie introdott il-kalendarju Gregorjan li ħa aktar minn 300 sena sabiex pajjiżi differenti jagħmlu l-bidla minn dik tal-kalendarju Ġuljan. Iż-żewġ kalendarji ivarjaw b'għaxar ijiem. Huwa kalendarju li ma ġiex mix-xejn u ma kienx oriġinali fis-sens biss li huwa msejjes fuq dak Ġuljan. Jiġifieri il-kalendarju Ġuljan, ċoe huwa modifika tiegħu qabad dak Ġuljan u adattaħ u biex ngħidlek għamel fine tuning tiegħu infatti kull ma hemm avarija ta' 10 ijiem. Il-professur Manġon tenna kif il-kalendarju Gregorjan jaffettwa lil Maltin. Kien Reverendu Dr. Leonardo Abela li kien Malti dan kien mill-familja discendent tal-familja ta' Raimondo de Abela u dana kien saħan sitra firma kien wieħed mill-firmatarji fir-rapport ta' li kien sar mill-kummissjoni li kien waqqaf il-Papa Gregorju 13 biex jirrakkomandaw riformi tiġdid tal-kalendarju universali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.